Wara 18-il xahar ta' riċerka l-Kumitat ta' Inkjesta tal-Protezzjoni tal-Annimali tal-Parlament Ewropew għala il-ħidma tiegħu din il-ġimgħa wara li kien mitlub jinvestiga ksur tar-regoli tal-Unjoni Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam mat-trasportazzjoni tal-annimali. Il-Kumitat sab li l-Istati membri mhux dejjem żammew mal-bżonnijiet tal-annimali waqt it-trasportazzjoni. Dan il-Kumitat sab diversi ksur fosthom nuqqas ta' spazju għall-annimali li jkunu qed jiġu trasportati, nuqqas ta' ilma u ikel, iffullar, vetturi li mhumiex adattati u trasportazzjoni waqt temperaturi estremi. Għalhekk dan il-Kumitat għamel diversi rakkomandazzjonijiet li kienu adottati bi 30 vot favur u astensjoni. Il-Kumitat qed jappella lill-Kummissjoni Ewropea u lill-Istati Membri sabiex itejbu l-ħidma għal aktar protezzjoni tal-annimali waqt li jkunu qed jiġu trasportati. Il-membri parlamentari Ewropej iridu li fuq il-vetturi jkunu installati kameras CCTV, speċjalment meta jitniżlu jew jittellaw annimali, u qed jisħu li l-awtoritajiet nazzjonali għandhom jaċċertaw li meta jiġu trasportati annimali it-temperatura tkun bejn 5 u 30 grad Celsius. Għalhekk qed jitolbu li jkun hemm apparat apposta fuq il-vetturi li jirrekordja temperatura u umdità fost oħrajn. Il-membri parlamentari Ewropej qed jitolbu wkoll li l-Kummissjoni sabiex tistabbilixxi limiti fuq kemm idum vjaġġ u projbizzjoni fuq trasportazzjoni ta' annimali ta' età żgħira li huma inqas mill-età ta' 35 jum. Finalment huma qed jipproponu wkoll sistema li tiffavorixxi trasportazzjoni ta' embrijuni minflok l-annimali infushom.